Abdullah Sheikh Ahmad, Sirjan ta' 30 sena mill-Mosta, inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li l-ħamis li għadda darab gravi li l-Ziad al-Ahmad, Sirjan ta' 37 sena, b'daqqa ta' njama fuq rasu. Il-kas seħħ fi triq il-kbira San Giuseppe, filmati tal-argument tal-ġlieda fil-Ħamrun jinxterdu fuq il-medja. L-imputat ġie arrestat mill-Pulizija tad-Distrett tal-Ħamrun flimkien ma' Sirjan ieħor ta' 35 sena resident il-Marsa li allegatament darab ħafif Sirjan ta' 23 sena barma li taqta' u bil-ponta. Is-Sirjan ta' 30 sena ġie akkużat ukoll li ġar sikkina jew oġġett li jaqta' u bil-ponta mingħajr liċenzja neċessarja. Kiser il-paċi pubblika għeddet bil-ġebel jew ħwejjeġ oħra u insulen ta' terzi persuni. Huwa naqas ukoll milli jobdu l-ordnijiet mogħti għalilu mill-Pulizija u li kien parteċipi f'attività bis-sem ta' persuni oħra bil-ħsieb li wet u reat. Il-validità tal-arrest ma kienietx ikkontestata. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Rodrik Spiteri qalet li Aħmad ma nstabx fid-dar u għalhekk inħareġ mandat ta' arrest fil-konfront tiegħu. Madankollu huwa ta' ruħu bidejh wara li mar l-assa flimkien mal-avukat difensur tiegħu. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni talbet biex tinstema' xhieda tal-allegat vittma Ziad al-Ahmad minħabba li l-istess xhud ser iħalli pajjiżna fil-jiem li ġejjin u mhux ser ikun dispost li jixed. Huwa der fil-qorti bistikka fuq għajnu l-Eminija u der li kellu għajnejh imbenġla. Id-difiża ma oġġezzjonatx għal din ix-xhieda. Al-Ahmad xhed li l-ħadd ta' qabel huwa ħareġ għall-barbecue u meta għamal lura id-dar sab kollox imqalleb u fost l-oħrajn insterqu l-mowbajl tat-tifla u xi flus mid-dar. Huwa qal li sar jaf dan minn filmat ta' kamra tas-sigurta li ra huwa stess mingħand terzi persuni. Huwa qal ukoll li ntqal lilu biex imur il-Ħamrun mill-kuġin tal-imputat li huwa wkoll ħaddiem fil-ħanut tal-imputat ħalli jitkellmu. Skont l-allegat vittma kien hawnhekk li l-imputat wasal fuq il-post bil-van minn fejn ħarġu erba' persuni u bdew isawtuh. Hemmhekk beda l-argument fejn intużaw injam u xi skieken mill-ħanut tal-imputat kif ukoll mus li kien fuq l-imputat stess. Id-difiża għamlet il-kontroeżami tagħha. Id-difiża qalet li fl-argument ġarrab ġrieħ ħfief sul-ġent tal-Pulizija u dak li allegatament daħal jisraq id-dar tal-allegat vittma, jiġifieri il-kuġin tal-imputat. Id-difiża argumentat ukoll li hemm filmati differenti tal-argument fil-waqt li avżat li xhud bil-konsegwenzi ta' teħid ta' ġurament falz. L-allegat vittma qal li huma marx fuq il-post bl-intenzjoni biex jiġieled. Fil-qorti instema' kif kien hemm diversi persuni preżenti fil-pjazza qabel beda l-argument. Al-Ahmad ammetta li m'hemmx rapport il-Pulizija għaliex taq li jsolvi l-affarijiet bil-kelma tajba meta mar fuq il-post fejn jaħdem l-imputat u dak li serqu. L-allegat vittma qal li n-nies li kien hemm preżenti qabdu u marru biex iferqu l-argument li kien inqala. Id-difiża għamlet talba l-libertà professorja ta' Abdullah Sheikh Ahmad din argumentat li l-imputat ilu hawn Malta l 9 snin u qatt ma xellef difreħ ma' ġustizzja. Id-difiża madankollu żiedet tajt li għad fadal aktar persuni xi tres quddiem il-qorti, dan fil-waqt li se jiġdu aktar persuni, inklusi s-surġent li kien ferut ħafif biex tkun ikkorraborata x-xhieda li ta' aktar kmien l-allegat vittma. Id-difiża qalet li l-imputat aġixxa biex jiddefendi ruħu huwa persuna eżemplari. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba. Id-difiża argumentat ukoll li f'dan il-każ ma kienx hemm attentat taqtil u l-imputat tressaq b'arrest u mhux b'xi tazzjoni kif normali jsir minħabba li l-allegat vittma dal-waqt ħalli Malta. Għal daqstant, il-qorti wara li semet it-trattazzjoni tad-difiża u l-prosekuzzjoni iddeċidiet li tiċħat it-talba l-ħelsim mill-arrest minħabba l-biża tal-ntralġ tal-provi. Bekk l-imputat baqa' jinżamm arrestat. Il-qudiem, apparti Sirjan ieħor li se jitressaq il-ħadd, se jitressqu 11-il persun oħra b'ċitazzjoni b'rabta ma' dan l-argument. Huma se jkunu mixlija bi ksur ta' paċi pubblika u li ma' obdewx l-ordnijiet tal-Pulizija.